Il-kumpanija Merit Precision Tools u Merit Malta tispeċjalizza fil-manifattura ta' għodda ta' preċiżjoni biex tesportuhom f'aktar minn 50 pajjiż madwar id-dinja. Il-kumpanija benefikat minn fondi tal-Unjoni Ewropea biex investiet f'injection molding machine li bija qed iżid l-operat u l-produttività f'dan il-qasam. Il-Prim Ministru Robert Abela żar il-faċilitajiet tal-kumpanija fil-qasam industrijali tax-Xewkija u tkellem mal-amministrazzjoni u l-ħaddiema. Il-kumpanija topera wkoll f'Malta. Fl-istess lokalità, il-Prim Ministru żar il-kumpanija ta' Bone Glass li twaqfet 27 sena ilu bħala negozju tal-familja li kiber sew fl-industrija tal-manifattura tal-ħġieġ. It-tkabbir tan-negozju wassal biex il-kumpanija irrelokat għal spazju akbar fil-Park Industrijali tax-Xewkija. Apparti minn hekk, il-kumpanija implementat żewġ proġetti kofinanzjati minn fondi Ewropej. L-Uffiċċju tal-Prim Ministru qal fi stqarrija li aktar minn nofs dawn il-fondi ġew mill-akbar pakkett ta' fondi Ewropej li qatt ħadet Malta u li ġie negozjat mill-Prim Ministru fl-2020. Il-proġetti jinkludu linja ta' produzzjoni awtomatika ta' ħġieġ, tagħmira tabija u l-ġar u sealing robot. Il-Prim Ministru Robert Abela esprima sodisfazzjon għall-investiment li qed iwettqu dawn il-kumpaniji biex ikomplu jimirħu fl-ekonomija u jipprovdu impjiegi ta' kwalità. Refera wkoll għall-importanza tal-fondi Ewropej bħala għodda biex ikompli jitjieb il-qasam tax-xogħol f'Malta. Dr. Abela ħeġġeġ intrapriżi jippreżentaw il-proposti tagħhom għal proġetti ambizzjużi li bihom jistgħu jkabbru n-negozji, isaħħu l-ekonomija tal-pajjiż u jtejbu x-xogħol tal-ħaddiema.